minn Misra Ħlewża ġewwa San Ġwan nilqgħu magħna l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela flimkien ma' martu id-Dottoressa Lidja Abela. Sinjuri, minn Misra Ħlewża ġewwa San Ġwan, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela
flimkien ma' l-martu, id-dottoressa Lidja Abela. Inselmulkom eżiż ħbieb u nilqawkom hawnhekk minn Misraħ Lewża ġewwa San Ġwan. Għat-tieni sessjoni ta' awla minn ġol Pjazzett. Illum grazzi ħafna tal-li nżiltu hawnhekk ġewwa San Ġwan biex nilqgħu il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. U llum bi pjaċir ukoll nilqgħu lill-martu d-dottoressa Lidja Abela li ġobgħatkom magħna wkoll. Qabel ma nibdew is-sessjoni tagħna tal-lum ħammorru għal feature qasir niġu lura u nibdew id-diskussjoni mill-ewwel. Ħafna min-nies ma jsegwux il-politika l-ħin kollu. Ma jinteressahomx mill-partiġjaniżmu. Iżda jinteresshom li jgħixu aħjar. Li jserħu moħħhom li min jieħu d-deċiżjonijiet joħodhom fl-aqwa interess tagħhom u ta' dawk li jħobbu. Għalhekk jimpurtom min se jkun Prim Ministru ta' pajjiżhom, jimpurtom mill-kompetenza ta' min mexxa fl-ar kriżi mit-tieni gwerra dinjija. Min salva l-ħajjiet tan-nies waqt il-pandemija u min salva l-impjiegi waqt kriżi globali. Min wettaq ir-riformi, wieżen lill-pensjonanti u għen lill-aktar vulnerabbli. Fuq kollox jinteressahom mill-futur. Min se jaħdem għal pajjiż isbaħ fejn il-koll ngħixu aħjar. In-nies mhux mill-politiku jinteressahom. Jinteressahom li b'dak li jagħmel il-politiku jgħixu aħjar. L-istess kif jinteressa lil Robert Abela. Nirringrazzjawkom mill-qalb tal-li oġobkom qed issegwu l-programm tagħna pew daw kollha li niżlu hawnhekk ġewwa San Ġwan. Illum Prim Ministru, grazzi tal-li minħabba li l-ġimgħa l-oħra meta kellna awla inti kellek affarijiet oħra li ridt bħala Prim Ministru tmur kellek laqa tal-kapijiet tal-Ewropa, ma bi pjaċir kbir illum nistgħu nilqgħu hawnhekk u tkun parti mid-diskussjoni tagħna. Grazzi.
Grazzi lilkom. Grazzi. Qabel nibda però huwa doverus qed taraw ukoll panel u wkoll kandidati li l-ewwel nsellem il-panel li ħajitkellmu magħna llum flimkien mal-Prim Ministru. Għandna lil Mirana Aġus Silvio li hija edukatriċi. Grazzi ħafna Mirana tal-li qiegħda magħna. Ħabib antiku personali Matthew Zammit li huwa l-Kaptin tan-tim nazzjonali tal-water polo li għamluna kburin ħafna bil-lob tagħhom. Għandi studentessa tal-Junior College ukoll l-Amelia Kakija, grazzi ħafna Amelia tal-inqat magħna. U Karen Zerafa li hija Chief HR Officer f'kumpanija privata f'pajjiżna. Grazzi Karen tal-li għoġbok tkun magħna. Ma nistax ma nsemmix ukoll il-kandidati fuq dan id-distrett, ħanibda minn Rebecca Buttigieg. Michael Falzon, li ħajkun magħna ftit iktar tard minħabba li kellu wkoll impenji tal-gvern. Clifton Grima. Edward Zammit Lewis. U Stefan Zrinzo Azzopardi. Prim Ministru, ma nistax ma nibdix minnek, din il-ġimgħa nidejt il-garanzija għat-tfal. Għamilt enfasi kbira fuq dan is-set ta' proposti. X'inhu l-għan eżatt ta' din il-garanzija, Prim Ministru? U għaliex l-enfasi fuq il-kelma garanzija? Għaliex il-garanzija ta' tikisserħan il-moħħ. U għalhekk użajna din il-kelma. Il-garanzija x'biet noħolqu commitment illi dak li qegħdin inwedu se nkunu qegħdin nimplementawh. U tgħidu li għaliex għandna das-serħan il-moħħ illi dak il-miżuri illi qegħdin nitkellmu dwarhom fil-manifest elettorali joħolqu dal-commitment tanċar mal-poplu tagħna. Għaliex nafu kemm jiswew u ma kollha costed jiġifieri, nafu kif se nkunu qed nimplementawhom u nafu illi huma sostenibbli. Jiġifieri mhumiex miżuri li se ndaħluhom u sena wara niġu f'pożizzjoni li jkollna nirtirawhom lura, imma nafu li mhux biss se ndaħluhom u nħalluhom fis-seħħ, imma minn sena l sena nkunu nistgħu nibnu fuqhom. Imbagħad il-garanzija tas-serħan il-moħħ nagħtuha bit-track record tagħna. Kull darba li daħħalna miżura dejjem komplejna nibnu fuqha, jekk hux qed nitkellmu fuq iċ-child care, jekk hux qed nitkellmu fuq iż-żidiet fil-pensjonijiet, jekk hux qed nitkellmu fuq iż-żieda fl-in-work benefit, ħankun qed nitkellem dwar aktar il-qudiem ukoll illum, dawn kien konsistentement miżuri li dejjem bqajna nibnu fuqhom. Imma mbagħad tgħiduli fl-aħħar mill-aħħar x'inhija dik ir-riċetta illi tagħtik aktar serħan il-moħħ. Is-suċċess ekonomiku li għandna f'pajjiżna. U rajna dil-ġimgħa stess kellna statistika li turi li l-prodott domestiku gross ta' pajjiżna qabeż il-livelli ta' qabel il-pandemija. U dik hija xi ħaġa li verament timlik bil-kuraġġ. Meta inti qed nitkellmu f'fażi li għadna ħirġin mill-pandemija, ikollok il-ġid nazzjonali illi jisboq dak ta' qabel il-pandemija, hija l-aqwa konferma li jista' jkollok ta' kemm mexxejna b'mod għaqli tul il-pandemija, mhux biss fuq livell tas-saħħa, imma wkoll fuq livell ekonomiku. Li dejjem appoġġjajna l-ekonomija ta' pajjiżna biex żgurajna li llum qegħdin ħirġin bis-saħħa mill-pandemija di l-ekonomija mhux biss kompli trendi imma saħansitra kompli tikber. Imma miżjed għax aħna l-garanzija tfal tkellimna dwar x'nemmnu u x'inhuma l-elementi kostituttivi tagħha. Imma nitkellmu wkoll dwar ambjent aħjar. Għaliex nemmnu li t-tfal tagħna jridu jikbru f'ambjent isbaħ u li huwa aħjar. Għalhekk nidejna miżuri ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin fi proġetti ambjentali. Dawn huma proġetti li se jibdlu l-wiċċ ta' dan il-pajjiż. Imma nemmnu li jixirqu għat-tfal tagħna u għas-soċjetà tagħna b'mod ġenerali. Hawnhekk ġewwa San Ġwan għandna wieħed mill-isbaħ proġetti għax aħna mhux biss nagħtu l-miżura se tkun imma mbagħad b'mod konkret spjegajna proġett x'se jkunu jfissru dal-proġetti. Ġewwa San Ġwan qed nitkellmu illi l-pjazza nagħmluha fi spazju miftuħ.
fi spazju kbir. Sabiex il-familji tagħna, it-tfal tagħna, l-istudenti ikunu jistgħu bl-iktar mod sempliċi jgawdu l-ħin liberu tagħhom. Imma l-affarijiet narawhom b'mod holistiku. U nafu illi għandek kwistjoni li inti ma tistax tagħmel spazju miftuħ u talaq triq, jew tagħmel spazju miftuħ u tieħu l-parkeċċ li jkollok. Allura x'qegħdin naraw illi jsir? Hemm il-pjanti ta' Jenin Caring Rec li huma approvati u dak il-proġett se jsir, imma mhux se jsir f'iżolament jew waħdu, se naqdu il-proġetti mbagħad qed naraw ukoll li jkollna parkeċċ taħt l-art fejn nirdupjaw l-ispazji ta' parkeċċ li hemm illum, qegħdin naraw ukoll li jkollna mina li minna se jkun qed jgħaddi traffiku minn taħt l-ispazju aħdar u miftuħ, u mbagħad qegħdin naraw ukoll li l-ispazju miftuħ se jkun qed jittriplika, ġifieri jiżdied bi 3 darbit iżjed. U daw kollha magħdudin daw kollha magħdudin jiffurmaw il-garanzija ta' tfal imma hemm iżjed ukoll. Tkellimt ukoll dwar li aħna ma nemnux illi l-edukazzjoni għandha tkun biss dik akkademika, jiġifieri dik li titgħallem minn fuq il-bankijiet tal-iskola. Dik hija importanti ħafna. Imma mbagħad għandek is-suġġetti ekstrakurrikulari. U li djaw jirrajna id-differenza fil-formazzjoni tal-karattru tat-tifla tagħna meta bdiet tattendi l-attivitajiet ekstrakurrikulari u mhix dawk marbuta mal-arti, mal-kultura, mal-attivitajiet sportivi. Imma d-domanda li saqsejna lilna nfusna u affarijiet li qalulna ġenituri oħrajn kemm nixtiequ nibagħtu l-itfal tagħna għal dal-attivitajiet. Imma finanzjarjament ma nifilħux l-ispiża. U hija realtà. U tweġġani meta nisma' ġenituri jitkellmu b'dal mod li jixtiequ jibagħtu tfal tagħhom għax jixtiequ jaraw il-formazzjoni tal-karattru tagħhom tibqa' tikber imma finanzjarjament ma jistgħux. U kellna diġà inċentiva f'da sens, imma kienet inċentiva ċkejkna ta' 100 euro fis-sena. U aħna għadna dik l-inċentiva mhijiex biżżejjed u għalhekk ħadna d-deċiżjoni illi nittriplikawha. Dik l-inċentiva se titla' sa 300 euro. U għamilni iżjed ukoll. Qed nipproponu iżjed. U nuża l-kelma nipproponu għaliex dal-miżuri, dal-proposti anzi, iridu jiġu siġillati bid-deċiżjoni tagħkom tas-26 ta' Marzu. X'għamilni iżjed? Wessajna l-iskema tal-tablets. Se nkunu qegħdin nagħtu laptop lill-istudenti tas-sekondarja, jiġifieri dawk mill-7 sena. U se nkunu qed nagħtu iżjed ukoll uniformi b'xejn fis-sena għal dawk it-tfal li ġejjin minn familji li għandhom dħul aktar baxx. Se nkunu qed nagħtu wkoll servizz ta' internet b'xejn għal dawn il-familji, għal dawk l-istudenti li jaqgħu fi-skema 9, jiġifieri dawk li ġejjin minn familji li għandhom dħul baxx. Hemmhekk se nkunu qed inwessaw skema 9 u nżidu magħha benefiċċji oħrajn. Nagħti eżempju minnhom li nemmen li se jkun qed jolqot ħafna familji li nipprovdu nuċċali tal-vista għall-istudenti u għat-tfal tagħna. Imbagħad għamilni iżjed minn hekk. Insemmi ara kemm għamilna miżuri ta' insemmi iż-żieda fl-work benefit. Mhux tal-li estendejnieh fil-passat, imma se nerġgħu inżiduh. Żieda ta' 50 euro għal 4 snin konsekuttivi biex bekk se nkunu qed inżidu l-work benefit b'200 euro oħra. Insemmi żieda fiċ-Children's Allowance. 90 euro żieda għal 5 snin konsekuttivi. Jiġifieri 450 euro żieda fiċ-Children's Allowance. U tafu xi tfisser di żieda għal dawk il-ġenituri li jirċievu 450 euro bħala Children's Allowance għal kull wild. Ifisser li fil-leġislatura li jmiss jekk il-poplu jogħġbu jagħtina l-fiduċja, iċ-Children's Allowance se jirdoppja.
Imbagħad inżitt magħhom l-ifrankar fit-taxxa ta' dħul. Sewwa it-tax bands l-aktar dawk tal-iskala l-baxxa biex minnhom mhux biss igawdi kulħadd, imma jgawdi l-iktar min jista' l-inqas. Jibbenefika l-iktar min jiflaħ l-inqas għax aħna nemmnu fil-prinċipju tar-ruħ u tal-ġustizzja soċjali. U meta taqqat dal-inċentivi li tkellim dwarhom u oħrajn li diġà tkellimna dwarhom u oħrajn li għad irridu nitkellmu dwarhom ukoll fl-1000 proposta li se nkunu qegħdin inniedu fil-manifest elettorali jfissru eluf ta' euro aktar fil-bwiet tal-familji tagħna. Ħallik bla nifs il-Prim Ministru, ħanejdlek tisma' dawn l-affarijiet. Fadal. U għad-fadal. Smajna ħafna fuq għajnuna l-familji, spjeganna l-lum tagħna lista sħiħa l-Prim Ministru fuq għajnuna li ħadd il-familji, għajnuna fuq edukazzjoni Mirana. Inti edukatriċi, 18-il sena ilek edukatriċi fosthom 6 snin minnhom kont assistant head ta' skola. Però inti wkoll ta' żewġ titfal li attendew iċ-childcare it-tnejn li huma. X'differenza rajt bl-għajnuna li ngħatat lill-ġenituri mill-ewwel wil tat-tieni? Fidek. Leonis, grazzi tal-istedina. Kifet inti Luk għandi żewġ tikpipel x'nilbes illum, dak ta' edukatur u dak ta' ġenitur. Waħda mill-miri tal-edukazzjoni li għandna hija proprju li nissapportjaw il-mixja edukattiva ta' tfal li ġejjin minn familji bitħul baxx. Il-Prim Ministru semma skema 9 illi rajna ħafna ġid minna. Ovvjament kull miżura illi semma l-Prim Ministru propju għandha dik lan illi tgħin lil dawn it-tfal fil-mixja edukattiva tagħhom. Kif tajjeb inti jien għandi żewġ tfal, ovvjament il-karriera fl-edukazzjoni hija diffiċli biex titlaq minnha ċertu żmien għaliex l-affarijiet dejjem jinbidlu, jien ħassejt illi għandi nibqa' naħdem anke wara li kelli tfal. Meta kelli li tifel l-child care ma kienx b'xejn, allura ovvjament aħna kien ikollna inħallsu parti mill-paga biex it-tifel tiegħi jattendi il-child care u jiena nkompli naħdem. Meta kelli t-tifla ftit qabel il-child care ġie offrut b'xejn għan-nisa li jaħdmu, ovvjament biex anka ngħinu l-ekonomija u biex iktar nisa joħorġu jaħdmu, però mhux biss, għaliex jiena rajt kemm iċ-child care għen l-tfal tiegħi u nara fil-ħajja ta' kuljum fil-iskola kemm it-tfal li jattendu fiċ-child care jiġu iktar preparati għal ħajja skolastika. U għalhekk nemmen illi iċ-child care għandu jkun għal kulħadd għaliex bekk nkunu qegħdin noffru opportunità tajba li tfal tagħna ġejjin minn fejn ġejjin, irrilevanti il-ġenituri jaħdmu jew le, sabiex jibdew il-formazzjoni edukattiva tagħhom minn snin bikrin. Il-Prim Ministru semma wkoll iż-żieda fiċ-Children's Allowance u kemm ħadkun tajnuna għalik inti bħala ġenitur? Ifhimni kull miżura li tħalli iktar flus fil-bwiet tan-nies hija miżura bruħ soċjali. Ovvjament il-Children's Allowance jgħin mhux ftit, speċjalment issa li qed jinqasam u jiġi f'mumenti strateġiċi, speċjalment dak ta' Settembru meta ħafna familji jafu xi ġifieri li jkollok żewġ titfal, iridu nixxu l-uniformijiet, nixxu l-affarijiet għall-iskola, imbagħad iktar quddiem forsi nitkellmu anke fuq l-attivitajiet ekstrakurrikulari, ovvjament min irid imur il-futbol, min irid imur il-ballet, min irid imur il-basketball. Għajnuna fil-Children's Allowance issa huma ta' għajnuna. Meta tisma' li f'5 snin jekk jerġa' jkun hemm Partit Laburista fil-Gvern, dawn ħajjirdupjaw, dan ħajati nifs ġdid lill-familji Maltin u Mawċin. Grazzi ħafna Mirana. Mela, Matthew Zammit, mal-forsi min ma jsegwix l-sport ħanejdilkom jien, Matthew huwa il-captain tat-tim nazzjonali tal-water polo ta' Malta. Li fl-aħħar snin ukoll
ġabunna għamluna gburin ħafna suċċessi minn naħa tagħkom, Matthew. Kif rajt li f'dawn l-aħħar snin il-gvern ta' daqqatit lill-isportivi professjonali u anka mhux professjonali sabiex intom din il-passjoni tagħkom mexxu għal quddiem u tilħu r-riżultati li ħaqtu intom fl-aħħar mill Iva, luk, dajjem kif tajt inti, aħna ftit tal-ġimgħat kwalifikajna ir-raba darba għall-Ewropej bħala water polo. Ovvjament, l-għajnuna li rajna mill-gvern u grazzi l-Prim Ministru, grazzi l-Onorevoli Ministru Clifton Grima, tal-għajnuna sħiħa li għatu l-Association biex anka finanzjarjament inkunu nistaw insifru barra minn Malta, namlu taħriġ barra minn Malta, ħalli nkunu preparati iktar għall-lop li konna ġejjin. Rajt improvement kbir fl-sport Malta, jekk mhux water polo, anka basketball, football, qed nara li l-sport qiegħed jieħu ħajja differenti. Anka l-mentalità naħseb, Matthew, iktar milli xejn il-mentalità lejn l-isport. Ija, nbidlet ħafna. Waħda milli konna qed nistennew li l-sport Malta jieħu daqqa l fuq. Issa kemm ilu li anka l-sport daħal taħt ministeru, qed naraw li anke ċertu postijiet qed nagħmlu pixxini ġodda u ħafna aktar minn dawn l-affarijiet. Jiġifieri dawn huma għajnuna għall-atleti u bihom biss nistgħu nimprovjaw. Ekku, Matt, rajna wkoll l-għajnuna li qed jagħti l-gvern li ħajżid fuq attivitajiet ekstrakurrikulari minn €100 ħajtripla għal €300 għaliex inti missier ukoll, inti wkoll għallim tal-water polo. Kemm importanti fl-iżvilupp tat-tfal tagħna l-attivitajiet ekstrakurrikulari, jekk huwiex kant, jekk huwiex sport, jekk huwiex any other thing li mhijiex skola per se. Jiena nemmen dejjem emment li sport is a way of life. L-sport irid tkun imdaħħal bil-fors fis-sistema tal-ħajja tiegħek. Apparti l-iskola u d-dar, sport huwa dixxiplina, jgħalmek tkun iddixxiplinat, sagrifiċċju u kollox. Bil-miżura ġdida, grazzi għall-Prim Ministru, hija pożittiva ħafna fejn lill-ġenituri tintuhom ċans li jdaħlu tfal ma' clubs, nafu kemm illum biex tinkiteb ma' club hija ħaġa expensive, ovvjament għax għandhom l-ispejjeż tagħhom u blajnuna tal-gvern qed inkunu iktar minħarsu qudiem biex il-tfal nikdbuhom mal-isports. Ekku, grazzi ħafna Matthew. Mirana, ħanerġa' ndur lejk. Inti magħrufa wkoll wiċċek mhux biss mal-edukazzjoni bħala hom, però magħrufa wkoll għall-isport, imwaħda mal-isport, inti fl-aħħar mill-aħħar. Inti kif tara li din l-għajnuna li qed jagħti il-Prim Ministru llum għaliex it-tfal tiegħek jattendu diġà dawn l-attivitajiet ekstrakurrikulari, kemm importanti din li qed jiżdied bħala ġenitur kemm ħatamillek differenza? Ħatamil ħafna differenza għaliex ikollok sakemm kelli l-ewwel tifel, ifimni, iġġaħġaħa, imma mat-tieni tifla tagħtiha l-istess opportunitajiet li tkun tajt l-ewwel wieħed. Ovvjament aħna fl-iskejjel ħafna drabi naraw illi it-tfal li l-inqas li jkollhom ċans li jattendu daw in-nurseries, il-clubs, extracurricular, drama, ballet li jkun, huma daw it-tfal li ġejjin minn familji bidħul baxx. Għalhekk b'din l-inċentiva ninsab ċerta li ħajkonna iktar parteċipazzjoni u ħatkun għajnuna kbira għall-familji. Ma jaqtawx qalbhom biex jikdbuhom fl-attivitajiet ekstrakurrikulari li huma importantissimi kif qal il-Prim Ministru huma għandhom l-esperjenza tat-tifla tagħhom, jien għandi l-esperjenza tat-tfal tiegħi, naf illi kemm jibxu l-qudiem, kemm tiftilhom orizzonti ġodda u l-isport eżempju ċarta kif iżom ruħek b'saħħtek. U l-importanza għall-iżvilupp tat-tfal tagħna. Grazzi ħafna Mirana, grazzi. Qabel ma nkomplu bid-diskussjoni tagħna, għandna wkoll intervent mill-kandidat tal-Partit Laburista James Grech. Fidek James, grazzi. Grazzi Luke. L-ewwel nett nixtieq nesprimi ruħi li ninsab il-vera kuntent hawnhekk nindirizzakom ġewwa San Ġwan. Insellem il-ħafna ħbieb li għandi hawnhekk minn San Ġwan inkluż ex-kollegi tiegħi li jinsabu kemm hawnhekk u kemm hemmhekk. Meta nħares lejn kull wieħed u waħda minnkom nara nies differenti, ġenerazzjonijiet differenti, żgħażagħ, adulti
u pensjonanti. Nara negozjanti. Nara ħaddiema tal-id. Professjonisti. Negozjanti. Għalkemm differenti però taħt il-Malta flimkien kollha ban wieħed li din Malta tagħna li dan pajjiżna inħallu aħjar milli kif sibnieh għal uliedna biex kompli jitgawda minn uliedna u uliedna. Ejja mmorru lura naqa' fi żmien u dan importanti li nfakruh li żgħażagħ tagħna. Kien il-Gvern Laburista li ġib is-saħħa b'xejn. Kien il-Gvern Laburista li ġab id-2 terzi tal-pensjoni. Ħafna mill-pensjonanti hawnhekk jiftakru li meta missirijiethom kienet risqa l-età tal-irtirar, jiġri sa qabel l-1979, missirijiethom kienu jibżaw x'kienu jafu li l-pensjoni kienet fqira. Dak huwa il-Gvern Laburista, dak huwa l-Gvern Laburista Soċjalista li dejjem jħossib in-nies. Ejja nagħmlu fast forward. Immorru fl-2013. Il-poplu tagħna l-fiduċja. X'għamel il-Gvern Laburista? Sab budget deficit, sab dejn kbir, ma għatax qalbu, beda jaħdem. U għamilna l-akbar riformi li qatt kien hawn f'dal pajjiż. Riformi soċjali, riformi fl-ekonomija, riformi fis-saħħa, riformi fl-IVF, riformi fir-rule of law. Ma ninsewx ukoll dal-aħħar sentejn kellna timunir kbir. Kellna l-Aziz Prim Ministru tagħna, Dr. Robert Abela, li waqt pandemija li farket ekonomiji globali, pandemija li ħarbtet ukoll il-ħajjiet tagħna, l-attivitajiet soċjali tagħna, l-attivitajiet kulturali, l-attivitajiet sportivi. Imma kien grazzi għall-Prim Ministru li ħadem qattih u għall-kabinet tiegħu li żamm il-bilanċ bejn l-ekonomija u s-saħħa, li l-ekonomija mhux biss tal-iżamma, tal-ekonomija kompli tissostni. Ħassieb li ħadd ma jitlef l-impjeg tiegħu. Dak li għamel il-Prim Ministru u xi kultant kellu deċiżjoni diffiċli. Għalfejn? Għax l-opinjoni pubblika ma kienx tkun favorina. Imma dak jurik kemm hu timunir tajjeb. Nonqos jekk ma nsemmix il-mara tal-Prim Ministru, il-Dr. Lydia Abela. Ila taħdem qattih ħafna u hija ta' spalla kbira għall-Prim Ministru. Grazzi, Lydia. Ngħid grazzi kbira wkoll lin-nisa attivisti kollha. Grazzi mill-qalb. Komplu waħdmu, komplu għejnu il-partit. Grazzi, James. Fadal xi jsir, iva, ħafna, u għalfejn. X'għandna partit ambizzjuż. Nistgħu ngħidu għamilna ħafna, imma aħna ma nifqux hemmhekk. Aħna diġà tried and tested, però nibqgħu għaddejjin, nibqgħu naraw li jkun hemm futur aħjar. U x'inhu ċ-ċertifikat ta' dan? ċertifikat ta' dan huma il-proposti li qed jagħmel il-Prim Ministru fil-manifest elettorali. Proposti li se jgħinu ġenituri, proposti li se jgħinu l-sportivi, proposti li se jgħinu l-familji, proposti li se jgħinu il-pensjonanti. U fadal xi tħabbar. Idu nitfaw sajna mal-art. Saru żbalji, iva, min jgħid li le, mhuwiex konkret. Però aħna naċċettaw nagħmlu l-iżbalji u din hija differenza bejna u bejn il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit populist.
Aħna partit li mhux superf. Naċċettaw fejn iżbaljaw. Nisimgħu il-poplu u meta l-poplu jgħidilna hemm bżonn li jsir hekk, nagħmlu hekk. Fadal sfidi, iva. Tafu intom bis-sitwazzjoni tal-Ukrajina. Tafu intom il-prezz tal-enerġija li tiela. Tafu l-kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-klima globali u l-inflazzjoni globali. Però l-gvern dejjem kien ta' spalla lina u hekk se jibqgħu jkun. Grazzi James, skużani għax għaddal-ħin u għandna ħafna iktar x'niddiskutu. Ftit żgħira. Kelli house visit partikolari fejn xatt qalli ma' James dawn l-isfidi kollha kif il-Gvern Laburista se jgħaddi minnhom. Ngħidu l-Gvern Laburista waqt il-pandemija taf x'għamel? Mhux biss ħassibek imma kompli jgħinek. Jiena fakkartu wkoll u għetlu naħseb tiftakar inti x'kien l-aġir tal-Partit Nazzjonalista meta kien hemm il-prezzijiet taż-żejt qed jolgħu internazzjonalment. Fakkartu wkoll il-Partit Nazzjonalista l-aġir tiegħu x'għamel waqt il-kriżi finanzjarja u għettu tafda l-Partit Nazzjonalista għalli le ma nifdaħx. Nafda il-Partit Laburista. Grazzi James, ħajkolli nagħlaq, skużani, grazzi ħafna tal-intervent. Ħani konkludu messaġġ fejn iħeġġeġ in-nies biex joħorġu biħġarhom fi-26 ta' Marzu. Uħorġu biħġarkom, ivvotaw għal Malta flimkien, ivvotaw ħalli jasal messaġġ tajjeb għal ġid ta' kulħadd, għal ġid ta' uliedna u għal uliedna. Grazzi. Prim Ministru, qed naraw anke mill-esperjenzi li għandna hawnhekk fawla li ħafna proġetti u ħafna setturi qegħdin jolqtu lil widespread ta' nies minn kull parti mis-soċjetà. Waħda minn dawn is-setturi hija s-settur tad-diżabilità. Jiġifieri mhux talli rajna l-employment tagħhom kemm kien hemm nies b'diżabilità li jirnexxielhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol, però hemm ħafna oħrajn li ntlaqtu b'miżuri oħrajn. Fis-snin li ġejjin, jekk inti terġa' tingħata riedni ta' dan il-pajjiż, xi proposti għandek għal dan is-settur tad-diżabilità? Luk, dan huwa settur li fih sar ħafna u sar ħafna minn gvernijiet differenti. Imma nemmen li rridu nilħqu standards ġodda u għola. U konkretament, ħansemmi proġetti li saru, nsemmi wieħed minnhom li huwa għal-qalbi ħafna. Dak ta' soċjetà ġusta bi proġetti ta' djar fil-komunità. Nhar is-sibt li għadda kelli l-opportunità f'Għawdex illi ninawgura dar oħra fil-komunità li tilqa' fiha persuni b'diżabilità li jgħixu hemmhekk. Huwa proġett li sar b'sinerġija bejn il-Gvern u l-Arċidjoċeżi, għamilna ħafna proġetti flimkien illi qed iħallu ħafna u ħafna ġid fis-soċjetà tagħna. Imma mbagħad hemm areas oħra fejn hemmen illi nistgħu naħdmu ħafna iżjed fihom. Insemmi s-CDAU. Nemmen hemmhekk illi fit-Child Development Assessment Unit hemm bidliet li huma importanti illi rridu naħdmu sew dwarhom. Dil-ġimgħa nidejna skema illi nemmen li se tagħmel differenza sostanzjali dik fejn occupational therapists li jaħdmu fil-privat se jkunu jistgħu joffru is-servizz tagħhom lil dak il-persuni li jiġu bżonn is-servizz tas-CDAU imma l-ispiża jerfa'ha il-Gvern, ġifieri ħallas għall-Gvern. Imma rajna wkoll illi dak l-occupational therapists illi bħalissa huma fis-servizz pubbliku jiġifieri diġà jaħdmu mal-Gvern ikunu huma wkoll jistgħu joffru dak is-servizz li jkun addizzjonali għas-sigħat li huma diġà allokati lilhom. U naturalment jitħallsu tiegħu. U għaliex ġiddi l-idea? Rajna waqt il-pandemija il-ħtieġa tas-servizzi offruti mis-CDAU żdiedet. U aħna għadna ma jistax ikun inħallu backlog ta' servizz li huwa meħtieġ f'din l-erja tant importanti u tant kruċjali u ibati minn għandu bżonn is-servizz. U allura li ħriġna b'din l-iskema. Imma hemm iżjed minn hekk ukoll. Jien nemmen illi partikolarment fi meta qed nitkellmu fuq CDAU ma nistax ngħidu għamilna biżżejjed, dejjem għandek fejn tista' tejjeb. U ħansemmi llum 3 inizjattivi illi qegħdin nipproponu u li jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu se jkunu minn tal-ewwel illi nimplementaw. Insemmi fejn nemmen li rridu nkomplu nikkonsolidaw is-servizzi li huma offruti f'dan il-qasam minn entitajiet differenti f'binja waħda moderna u li hija adekwata
għal neċessitajiet tal-lum. Imbagħad insemmi wkoll il-ftuħ ta' ċentru ta' CDAU ġewwa l-Gżira Wċija. Sallum qatt m'hemmx CDAU ġewwa l-Gżira ta' Għawdex u dan joħloq ċertu inkonvenjent. Aħna dak l-inkonvenjent irridu neliminawh. Imma mbagħad irridu wkoll illi sa fejn possibbli u jekk jista' jkun b'mod komplet is-servizzi li toffri CDAU illum jibdew jiġu offruti ġewwa l-iskejjel. Għaliex nemnu illi huwa ambjent aktar adegwat dak li tista' toffri CDAU jekk ikun ġo skola milli fl-ambjent ta' sptar. U nemnu li jgħinu wkoll għall prinċipju tal-inklużjoni. Imma mbagħad hemm miżura waħda partikolari li lili qiegħda l-qalbi ħafna. U insemmi hawnhekk dik il-miżura li saħħaħniha fl-aħħar budget ukoll ta' carers illi jieħdu ħsieb tfal jew adulti, ġifieri qed nitkellmu minn 16-il sena l fuq, illi għandhom diżabilità severa. Dak il-ġenituri li jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom, dawk il-qraba illi jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità severa illi timpedihom milli jistgħu jmorru għax-xogħol. Fl-aħħar budget l-għajnuna li konna din nagħtu żidniha għal 500 euro fis-sena. Imma nemmnu li mhux biżżejjed. U għalhekk jekk dan il-gvern jerġa' jingħata l-fiduċja biex ikun jista' jmexxi lil dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin, dik l-għajnuna minn 500 euro fis-sena se nżiduha għal 4,750 euro fis-sena. Jiġifieri, qed nitkellmu illi l-għajnuna se tkun qed tiżdied b'4,250 euro fuq il-500 euro illi qed nagħtu llum, u għalhekk dak li qed jirċievu llum 300 llum qed jirċievu 500 euro fis-sena se jkunu qegħdin jirċievu 395 euro fix-xahar. Fix-xahar. U dak li jfisser meta nitkellmu dwar li noħolqu l-ġid u l-ġid li noħolqu inqasmuh ma' kulħadd. Dak meta nitkellmu dwar l-importanza ta' ekonomija li trendi biex dak li toħloq l-ekonomija inkunu nistgħu nqasmuh ma' setturi differenti tas-soċjetà. U nistqarri li daw l-idejat ġew minn għandkom. Mill-house visits li qegħdin nagħmlu. Tal qed nitkellem dwaru esperjenzajtu anke fil-jiem li għaddew meta dħalt fid-djar tan-nies. U tara esperjenzi reali ta' persuni li jgħidulek aħna nixtiequ naħdmu. Imma id-diżabilità severa li għandhom it-tfal tagħna timpedina milli naħdmu x'irdu nagħtu kura u attenzjoni il-ħin kollu tal-ġurnata u anke mal-lejl. Dak huma ir-realtajiet, dak huma l-esperjenzi li aħna qatt ma nistgħu ninqatgħu minnhom u għalhekk li nappella biex dan jibqa' gvern li jibqa' jisma' u li jibqa' sensittiv għal weġgħat tan-nies. Huma x'inhuma dak il-weġgħat. Għalhekk l-intenni dan l-impenn li aħna se nibqgħu gvern li jisma' mingħand in-nies u mhux biss jisma' li jisma' u dak il-weġgħat li jara jaġixxi dwarhom biex verament nistgħu nitkellmu li aħna gvern għan-nies. Grazzi ħafna, Prim Ministru. Aktar kmieni tkellimna fuq it-tfal mal-ġenituri nifisom. Ma nissanna lill-Amelja. Amelja għandha 17-il sena u hija studentessa tal-Junior College. Amelja, ma nistax ma nsaqsikx fuq l-istipendi. Għaliex hija importanti ħafna għal studentessa bħalek. Kif tara din iż-żieda? Nixtieq ngħid l-ewwel kemm ħadna pjaċir li ġie jżurna l-Prim Ministru ġewwa l-Junior College. Nixtieq ngħid grazzi tal-istupendju tal-iżdied u ma nistax ma ngħidx grazzi lill-Ministru Clifton Grima ta' kollox li għamel l-edukazzjoni. Kienet sorpriża kbira meta smajna li ħajkunu qed jinvestu 1,500 fuq daw it-3 snin biex itaffu l-pis minn fuqna minn fuq il-ġenituri tagħna wkoll. Grazzi ħafna Amelja, grazzi tal-li oġbok tkun magħna. Kevin,
aħna aktar kminet għajna ma' żewġ ġenituri, lil Matthew u lil Mirana. Sfortunatament, min ma jkollux iċ-ċans li jsir ġenitur u inti llum taħdem fl-HR u anka fil-corporate service ma' kumpanija privata. Fl-2016 irrikorrejta servizzi tal-IVF li kien għadu fil-bidu. Mbagħad ġara. Grazzi tal-istedina u tal-opportunità biex nitkellem. Biex tasal tiddeċidi tagħmel l-IVF mhuwiex faċli diġà. Mhuwiex proċess li inti mort taf ħal xi ġdieħel u lest ħalt u ħriġt. Ġifieri hemm ħafna preparamenti xi jsiru, tipprepara lilek innifsek anke psikologikament u trid ukoll is-support tal-familja. Is-support tal-familja għalkemm psikologikament inti u s-servizz l-isptar itik is-servizzi kollha meħtieġa biex inti il-proċess jagħmlulek iktar faċilment, jekk ma jkollokx is-support tal-familja u tal-partner tiegħek, hemm reperkussjonijiet serji. Reperkussjonijiet serji fis-sens li hemm iċ-ċans li tqaf depressjoni, hemm iċ-ċans li titkisser anke relazzjoni li jkollok. Sfortunatament ir-riżultat mhux ta' kulħadd ikun wieħed sabiħ. U l-IVF per se, peress li inti tkun qed tieħu ċertu mediċinali u l-intervent li jrid isir u l-istennija tar-riżultat tagħmilha iktar diffiċli. Meta inti tirċievi dak ir-riżultat li inti tkun tant qed tistenna u tirċievi ħażin, fis-sens tirċievi riżultat negattiv, trid titgħallem taċċetta. Illum il-ġurnata jiena da bil-qeda hawnhekk nitkellem għax iż-żmien itaf fil-weġa'. Però l-weġa' hija meta titgħaddi minnha tkun taf xi tfisser. Napprezza immens li l-Partit Laburista u nirringrazzja li qed jisimgħuna, qed jifhmu, jippruvaw jifhmu il-weġa' tagħna. Bħali hawn ħafna, imma mhux kulħadd ikun lest li jitkellem u jiftaħ qalbu għax huwa suġġett sensittiv ħafna. U tisma' ċertu kummenti wkoll ta' ċertu nies li iweġġawk. Xi kultant dak li naf il-ħajja turik fejn inti indirizzata, ġifieri tengod il-ħajja mhumiex it-tfal biss għalkemm tkun tixtieqhom, imma meta taċċetta r-realtà tista' timxi l qudiem. Jiena l-IVF dak iż-żmien kien swieni bej wieħed u ieħor 3500. Illum il-ġurnata, grazzi għall Prim Ministru għall Partit Laburista, da ħajkun b'xejn. Ġifieri, mhux ħajkunu dawk il-koppji biss li financially qegħdin stabbli ħajkollhom din l-opportunità, ħajkollhom l-opportunità wkoll in-nies li ma jaffordjawx immorru barra. Barra minn hekk li sfortunatament kelli ngħaddi mill-esperjenza wkoll huwa l-miscarriage. Il-miscarriage hija weġa' oħra kbira bħal l-IVF. Meta inti titlef it-tarbija li inti tkun tant ilek tixtieq, mhix proċess faċli, kif ġa smajna diġà. Hemmhekk il-Partit Laburista wkoll semmana. Semmana għax ħajkun qed ġenetikament il-xjenza u t-teknoloġija llum impruvjat u hawn mezzi kif inti tista' tkun taf li l-affarijiet mhux ħajkunu qegħdin tajjeb, hemmhekk il-Partit Laburista wkoll ta' din l-opportunità għax ħajkun qed joffri dan qed nofru is-servizz u l-affarijiet tkun tista' tantiċipahom minn qabel. Jiġifieri għalik inti bħala persuna li għaddejt minn dawn l-affarijiet u kollox, dawn il-miżuri forsi mhux se tgawdi minnhom, però tarahom li jistgħu jagħmlu ġid kbir għal dawk li ġejjin il-qudiem, dawk li qed jgħaddu minnhom bħalissa forsi. Ħafna, mhux hekk, għax hekk qed jagħti opportunità u qed jagħti opportunità lil kulħadd. Qed jagħti opportunità anke lil koppji li diġà għandhom it-tfal imma għandhom secondary infertility. Jiġifieri il-miżuri kollha li qed jagħmel u li nixtieq nerda minn qalbi nirringrazzja li qed jagħti dawn l-opportunitajiet. Sinjuri ċabċipa kbira lil Karen tal-li qasmet l-istorja tagħha magħna. Naf li ma kienx storja faċli Karen. Naf li kellek bżonn il-kuraġġ biex tiġi titkellem magħna, ma nafx naħseb li l-aħħar ħaġa. L-aħħar ħaġa iva li għal darb'oħra li bl-estensjoni tal-età jien ħajkolli l-opportunità li nerġa' Messaġġ sabiħ immens, Karen, sabiħ immens. ċabċipa, sinjuri. Grazzi, Karen.
Emozjonanti, meta tisma' stejjer bħal dawma verament emozjonanti. Ħanaddu għat-tieni intervent li għandna tal-lejl minn il-kandidata Fiona Borch Lewis. Fidejk, Fiona. Grazzi. Grazzi. L-ewwel nett permettu li nirringrazzja pubblikament il-Prim Ministru li ressaqni għal din l-esperjenza. Esperjenza vera sabiħa li qiegħda parti minn dan it-tim formidabbli li qed naqdu il-tim ta' kandidati li qed immexxu l-messaġġ bi proposti vera tajbin għall poplu Malti u Awċi. Jiena llum bħala kandidata ovvjament qed inħabbat il-bibien tal-familji Maltin u meta tidħol għand in-nies dawn huma vera grati l-ewwel nett lejn il-Prim Ministru u anke l-Gvern Laburista illi fi żmien tal-pandemija bqajna għaddejjin u bqajna nsostnu l-familji Maltin u Awċin. Il-familji l-iktar ħaġa importanti apparti s-saħħa ovvjament hija l-għejxin tagħhom u dak huwa xi ħaġa li raw vera tajba fil-Partit Laburista li bqajna ngħinuhom sa issa basikament. Fil-fatt huma jgħiduli imma wara dan il-ġid kollu li qassamtu, kif tistgħu tagħmlu iktar proposti daqshekk tajbin? U jiena bi pjaċir u bi gburija ngħidilhom u nispjegalhom dawn il-proposti li għadhom kif ġew mħabbra f'din il-ġimgħa u nofs li jenna fil-kampanja fejn għandna kullana ta' proposti li jindirizzaw it-tfal, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti u anke wkoll lin-negozji tagħna fejn qed naraw nuqqas ta' taxxi għan-negozju għall-familji li jaħdmu. Dawn huma kollha ngħidina qed naqdu u nagħtu iktar flus fil-bwiet tal-Maltin u l-Awċin biex ovvjament inkomplu nkabru l-ekonomija u nimxu aktar il-qudiem. Però ma nistax luk ma nsemmix u anke naqgħod mal-istorja ta' Kerin. L-insensittività tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-bieraħ kellu l-wiċċ li n-nies li qed ibatu dawn il-koppji li forsi jixtiequ li jibdew familja flok ngħinuhom kellu l-wiċċ li jitkellem b'dak il-mod il-bieraħ fil-għaxija. Jiena minn hawnhekk żgur ħanwiegħed illi jekk tatun il-fiduċja u nkun parti mit-tim ta' Robert Abela ħankun qed nara li fl-ewwel mitjum tal-leġislatura nkunu qed inresqu l-emendi neċessarji biex dawn il-koppji naraw illi jaslu fejn jixtiequ jaslu għax dawn m'għandhom xejn inqas minn ħaddieħor għandhom kull dritt jibdu familja huma wkoll. Għalhekk ħbieb naħseb fis-26 ta' Marzu għandna għażla ċara qudiemna bejn oppożizzjoni li tittoħodna fil-passat u gvern li jrid imexxina qudiemna għal futur sabiħ. Għalhekk Grazzi lill-kandidata Fiona Borch Lewis. Grazzi ħafna Grazzi Fiona. lilkom. Grazzi mill-qalb. Qabel ma mmur l-aħħar intervent tal-Prim Ministru, nixtieq Prim Ministru nirringrazzja l-panel illum li ġew hawnhekk sabiex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna. Mirana Aġu Silvio, grazzi ħafna Mirana, Matthew Zammit, Amelia Kakija u fl-aħħar iżda mhux tinqas Karin Zarafa. Grazzi lilkom ħafna tal-li qsamtu l-esperjenzi magħna. Prim Ministru, kif naħseb ħafna minn nies li hawnhekk jafu din il-ġimgħa bdew jitqasmu il-voti fid-djar. Allora ma nistax ma nsaqsik xittina appell lil dawk in-nies kollha li jew ħajjiġbru jew inkella li għadhom inċerti jekk hux se jiġbru il-vot tagħhom biex jivvutaw fl-elezzjoni tas-26 ta' Marzu. Ekku. Dan id-dokument huwa meħtieġ. Huwa meħtieġ jekk tridu illi fis-26 ta' Marzu nibqgħu nibnu fuq il-ħafna tajjeb illi għamilna fl-aħħar snin. Għaddejna minn sentejn, id-dinja anzi għaddiet minn sentejn, fej kellna sfidi li tal-pajjiż li d-dinja qatt marat bħalhom, fi żgur mit-tieni gwerra dinjija. Iżda bħala Maltin bqajna b'saħħitna. U llum għandna sitwazzjoni ta' tensjonijiet ġodda b'dak li qed jiżviluppa bejn l-Ukrajna u r-Russja. U tgħidu li imma is-26 ta' Marzu
Għaliex hija data tant importanti? Għaliex hija id-data li fiha dan il-poplu irid jiddetermina jekk jażilx lil dak il-moviment illi fl-iktar sentej diffiċli wara kemm jipproteġi lin-nies, wara kemm jipproteġi n-negozji, lill-ħaddiema, lill-familji. Jew jekk tridux illi dan il-pajjiż jitmexxa minn partit li fi 3 ijiem bidel il-manifest elettorali tiegħu 4 darbiet. Jekk tridux ukoll illi jkun dan il-gvern illi wera l-ħila u l-kredenzjali tiegħu li jmexxi f'mument ta' sfida, anka meta d-dinja llum għandha dat-tensjonijiet ġodda. Huwa konflitt dak li qed naraw bħalissa fl-Ewropa stess għalkemm il-bot minna imma xorta ġewwa l-Ewropa illi jnissel fik sens ta' niket, sens ta' dieqa. U l-messaġġ ċar li aħna batna ma' sħabna l-Ewropej huwa ta' solidarjetà sħiħa mal-poplu Ukren. Offrejna l-mediċini, offrejna l-kura medika, anka lil dak il-persuni mill-Ukrajna li għandhom mart serju. Offrejna l-kenn ukoll. Tajna dak kollu li stajna u se nibqgħu ngħinu f'dak kollu li nistgħu. U il-pajjiż tagħna kull darba li ġi biex jitkellem dwar dan is-suġġett dejjem kien insistenti fuq it-tema tas-solidarjetà. U hekk se nibqgħu nkunu. Poplu solidali, poplu kuraġġuż u poplu li fuq kollox dejjem ikun fuq in-naħa tas-sewwa. Imma mbagħad dak li qed jiġri lil minn xtutna, jiena inissel fija ħsieb ieħor kemm huwa importanti il-proċess demokratiku. Illi kull wieħed u waħda minna jipparteċipa f'dan il-proċess demokratiku. U l-proċess demokratiku ma jfissirx biss jekk hux se tivvota lill-Partit Laburista jew lill-Partit Nazzjonalista, dik hija parti mill-għażla. Imma iktar minn hekk l-importanza li kulħadd, kull ċittadin ta' dan il-pajjiż illi għandu dritt tal-vot jipparteċipa fil-proċess demokratiku. F'dal-aħħar jiem anke fil-house visits u fil-laqgħat li qed ikolli magħkom, ħafna nies qalu li kemm nidejtu proposti interessanti, proposti li se jagħmlu bidliet pożittivi fil-ħajja ta' dak li jkun. Jekk hux pensjonanti, jekk hux dak li ħabbart il-lejla. Diversi miżuri li nidejna għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għall-istudenti. Imma fl-aħħar mill-aħħar dak jibqgħu biss proposti jekk fis-26 ta' Marzu ma titteħidx id-deċiżjoni importanti illi nibqgħu mixin il qudiem. U biex dak il-proposti isiru realtà, irridu jiġu siġillati bil-vot. U għalhekk l-appell tiegħi lil kulħadd biex jiġbor il-vot tiegħu. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu nuru id-differenza bejn iż-żewġ partiti. U hemm iżjed minn hekk ukoll. Se nkomplu nuru għaliex dan il-partit huwa dak li jistħoqlu l-fiduċja tan-nies. Issa jien nifhem li kien hemm min forsi kien diżappuntat b'episodji li seħħew fl-aħħar snin. Nifhem ukoll min għandu weġat personali li jemmen illi l-ilment tiegħu għal raġuni jew oħra ma smajniex biżżejjed. U li dak in-nies nagħtihom raġun ukoll. Illi ngħidilhom huwa li f'dal ġimgħat se nkomplu nisimgħu. U fejn hemm soluzzjonijiet illi huma ġustifikati se naslu għalihom. U għalhekk dak gvern li konsistentement baqa' iħoss il-polz tal-poplu, baqa' jisma' mingħand in-nies u tallimna ħafna mingħand in-nies ukoll. Dak l-1000 proposta li se nkunu qed inniedu fil-manifest elettorali nibtu mill-mittidea. U l-mittidea nibtu mingħand in-nies, nibtu minn għandkom. U rajna kemm kienet kruċjali dil-formula, partikolarment waqt il-pandemija. Iltqajna mas-setturi kollha tan-negozju, mal-komunitajiet kollha l għandna fil-pajjiż, kemm Maltin anke barranin ukoll.
ma' korpi studenteski, mal-unions, mal-stakeholders kollha tas-soċjetà tagħna. U kienet il-formula li mexxiet lil pajjiż fl-aktar momenti diffiċli li kellna. U hija l-istess formula, l-istess approach li rridu nibqgħu naħdmu bih għax-xhur u għas-snin li ġejjin li jekk il-poplu jogħġbu jagħtina l-fiduċja tiegħu. U għalhekk nagħlaq b'appell, iġbru l-vot, ħeġġu lil dawk li għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom biex jiġbruh. Is-26 ta' Marzu hija d-data li fiha dan il-poplu irid jiddeċiedi jekk il-pajjiż irridux noħduh il-qudiem. Kuraġġ fadal ġimgħat ta' ħidma ejja nibqgħu naħdmu flimkien sabiex nagħtu lil dan il-pajjiż dak li verament jixraqlu lill-poplu tagħna, dak li verament jixraqlu futur sabiħ Malta flimkien il-futur sabiħ. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Grazzi ħafna, Prim Ministru. U grazzi ħafna wkoll li naqdet magħna l-Malta tal-Prim Ministru Dottoressa Lydia Abela. Aħna ma fadlinna xejn iktar x'ngħidu li nirringrazzjawkom u nixtiequlkom il-lejli tajjeb.